Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Malta ħadet sehem fil-Kummissjoni dwar l-istatus tan-nisa tan-Nazzjonijiet Magħquda fin-New York. It-tema għal din is-sena kienet marbuta mill-innovazzjoni, it-teknoloġija u l-edukazzjoni sabiex tintlaħaq l-ugwaljanza bejn il-ġeneri. Hawn inġabru kelliema minn 180 pajjiż u rappreżentanti tas-soċjetà ċivili minn madwar id-dinja. Fisem pajjiżna is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza, Rebecca Buttigieg, stqarret li kull pajjiż għandu dmir li jipproteġi n-nisa u kkundannat kulturi li waslu għal vjolenza fuq in-nisa. Hawn għamlet referenza għall-ewwel pjantazzjoni nazzjonali marbut man-nisa il-paċi u s-sigurtà li għandu jwassal għall-implementazzjoni ta' riżoluzzjoni mill-istess Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg tkellmet ukoll dwar il-ħidma li tissir f'pajjiżna stess sabiex tiġi miġġielda l-vjolenza fuq in-nisa fosthom permezz ta' bosta liġi li jħarrex il-pieni meta l-qtil ikun meqjus bħala femiċidju. Hija notat ukoll diversi miżuri li daħħal fis-seħħ Gvern Laburista fl-aħħar deċenju li llum il-ġurnata sarfu f'aktar nisa fid-dinja tax-xogħol u tennidi din il-ħidma dejjem tpoġġi lil pajjiżna pass seqreb lejn soċjetà aktar ugwali. Hawnhekk bħala pajjiż qed intennu l-impenn tagħna sabiex inkomplu nassiguraw il nisa jersqu aktar il quddiem fil-qasam tax-xjenza u t-teknoloġija u ser inkomplu ntennu l-impenn tagħna bħala gvern sabiex nilħqu soċjetà ferm aktar ugwali.